Mela, din l-epika fil-fattija twila ħafna u kellna nażlu siltiet minnha. Is-siltiet li għażilt kienu bażikament biżżejjed biex jirrakkontaw il-ġrajja fil-qosor u kienu dawk is-siltiet li joqtu l-aktar il-mellieħa u dan is-santwarju li qegħdin fih. Issa tinsewx, din hija poeżija li hemm imbagħad se jkellmna fuq il-verità. Din il-poema tinqasam fi 3 kanti, 3 partijiet. Ilha miktuba ftit aktar minn 170 sena, ġifieri l-Malti fiha mhux eżatt il-Malti tal-lum ma jinftiem, ma hemm partijiet u hemm ċertu kliem li jew irid ikun pronunzjat mod differenti jew inkella bidel it-tifsira tiegħu. Pereżempju, fl-ewwel parti, fl-ewwel kant, mill-kelma titimgħu. Illum ma ngħidux titimgħu, imma ngħidu tittamaw. Mela, fl-ewwel parti, fl-ewwel kant, se naraw il-dawl il-sira, hemm minnhom il-sira Maltin fuq dan il-ġifen, qegħdin fl-istiva isfel, fosthom ikun hemm wieħed xwejjaħ, wieħed mill-sira, li speċi ta' jinġabru miegħu dawn il-sira Maltin u jiftehmu li jqumu kontra il-baħħara Torok. Jistennewhom jinżlu l-art u kif ħafna mill-baħrin jinżlu l-art huma jattakkaw il-kumplament u biex jieħdu dan il-ġifen Tork u jeġgħu lura Malta. U allura din l-ewwel parti li jisimha l-ftehima u l-għaqda titratta sewwa sew fuq dina l-ftehima. Sa l-ftehima x'kienet? Dana xwejjaħ ġalhom lill-sira jagħmlu wegħda. L-wegħda hija li jekk jirnexxilhom jirbħu lit-Torok u jieħdu l-ġifen u jaslu Malta, wedu li jagħmlu pellegrinaġġ mix-xatt tal-belt għas-santwarju tal-Mellieħa. Din l-ewwel parti f'daw il-ftit strofi li għażilt tal-ewwel kant se naraw propju dan. Isfel magħluqa x'jaqblu jagħmlu dawna? Li x-Xieħ Malti li fosthom qabeż tkellem. L-aħwa, il-kefrina u taħt xejn ma jarawna. Nixtieq li minna l-koll darba tissellem Alla. Iva, kulħadd trabad idejh u x-Xieħ beda t-tislima arkubteħ. Bħalu l-oħrajn u talbu minn ġo qalbhom u wieġbu bwiċċhom fl-art tal-latanija f'taħbit il-Knisja kien ifakrek talbhom meta l-insara ġolerin moħbija iweġħu kienu l-Alla biex l-edewwa ma jaqbduhom jitolbu l-Alla s-sewwa. U kif it-talb li msiken kienu temmu, ix-Xieħ berikhom u fi ħsiebu siket. Kulħadd beda jiftakar fil-kbir hemmu u l-qalbu jimla bit-tifkir tan-niket. Xi tnejda kont tisma' minn ġo sidirhom fuq il-jasar li żmien ilu jiksirhom. Ix-Xieħ bi kliemu s-sikta kiser fl-aħħar. Kont tgħid illi nebħitu ruħ mis-sema. Min fid-dinja qal il-qawwa jfaħħar li taħt il-qawwa talla ma jirtema'. Driħ il-bniedem x'inhu jekk Alla mhux miegħu? Alla, bis-Alla li jqawwilu driegħu. Għaliex taħsbu intom dal-kefrin qawwija? Jew taħsbu li f'dal jasar għall-ansina? Le, jam xarbin bl-ilma l-mamudija. Alla minn uliedu kellu dejjem ħniena. U biss jistenna qalb il-bniedem tqum, iżda biex iqawwiha ebda ma jdum. Ja wliedi, raġelilhom għali xwejjaħ, illi f'dal jasar dwar l-20 sena. U daqshekk ieħor il-għajnuna nsejjaħ ili tas-sema. U minnu nitma' lena. Ma'kom ser niftaħ qalbi. Kliemi simgħu jekk mill-ħadid tibqgħu ħelsin titimgħu. Illum aħna rġiel jien naf u għalenija. Le mhux biżżejjed dana. Illi aħna rġiel nagħtu jeħtieġ turija. Ġo sider qawwi Alla qalb kbira tagħna. Ħsiebi jien f'kelma waħda se ninfissru. Jew mewt ikollna jew l-ħadid inkisru. Il-mewt aħjar mill-jasar. Kemm indumu maħqurin imsawtin biżżejjed ilna. Darba l-dejjem għall-edewwa nqumu, Alla u l-qaddisin jgħinu lilna. Għajduli jekk tidux il-kol flimkien. U kif għandu jsir dana naħseb jien. Imbagħad ġewwa l-wegħda u kienet dina. Wegħda Xieħ u wieġbu kollha miegħu.
illi kulħadd imxekkel b'xi katina jew ma' riġlu jew ma' għonqu jew ma' drjaw għandu jmur il-mellieħa imbagħad trid li jwieġbu xi kelmtejn għal dal-kelmiet. Ja Madonna tal-mellieħa. Isma' t-talb tal-imjasrin li neħilsu minn dal-jasar itlob libnek il-ħanin. Għamel int tal-ħnina tiegħek l-aħna nibqgħu rebbiħin. Ħadd tal-xejn lilek ma talab, ġmiel u għena ta' smewwiet. Quddiem Alla ja Marija, kelma tiegħek dejjem swiet. Lil min qalbu talab lilek it-tennija dejjem ġiet. Int reġġana ġewwa Malta, bin Sant'Anna u Ħanina, biex inkissru dawn il-ktajjen, saħħa qalb u qawwatina, biex neħilsu minn dal-jasar inti biss trid tkun għalina. Il-ħalib tal-ħniena tiegħek dejjem xteret għall-miskin, attra minnu biss jixtiequ fuq irjushom l-imjasrin. Attra minnu tkun biżżejjed biex inkunu meħlusin. Dak kien l-ewwel kant. Sa niġu għat-tieni kant, għat-tieni parti li jismu it-taqtija u l-ħarba. Hawnhekk naraw bażikament dil-biċċa tal-poema tirrakkonta l-ġlieda. Il-ġlieda kellhom l-sira, ġlieda qalila mal-Baħrin li kienet tfadal fuq il-ġifen, Tork, u li fl-aħħar dawn il-sira irnexxielhom jirbħu, imbagħad jaslu Malta u kif jaslu Malta jkun hemm ferħ kbir bħal festa u mbagħad hemm xi strofi juru emozzjoni kbira speċi ta' qed jirrakkonta il-poeta kif dawn il-sira reġgħu iltaqgħu ma' qrabathom. Min iltaqa' ma' wuliedu li kien ħallihom żgħar issa kibru u kellhom it-tfal, min reġa' iltaqa' ma' żewġu. U bażikament din it-tieni parti titratta fuq hekk. Hemm xi kliem kif għattilkom bħal l-ewwel li llum m'għadniex nużawh, pereżempju meta jgħid bida llum fisser ngħidu fil-bod, all right? Jew għandu l-koll il-verb tqalla, illum ngħidu taqla l-grazzi, mhux tqalla l-grazzi sewwa. Mela, ħalli naqraw biċċa minn dan it-tieni kant. U li jibda billi jiddeskrivi t-taqtija ħarxa li kien hemm. Mewt għajtu l-oħrajn, u sjuf u skiken dil-kefrin ħatfu u xteħtu f'daqqa fuqhom. Trid ixxebbahom frasek ħafna rwiefen li jwaqqgħu iġarfu kull fejn Alla jsuqhom. Iġri, aqbad, għati, oqtol minn hawn minn hemm u f'daqqa waħda nżebaħ kollox demm. Imbeżza mreda t-toroq kollha nsteħtu. Min miet min qed imutu barra l-sienu, trekknu xi wħud oħrajn il-baħar xteħtu. Jibki, jidej kulħadd u jgħażżes snienu. Inqatlu oħrajn bidejhom fid-dadija u l-ġifen tal-Maltin kien qabel siegħa. L-aħwa naqtaw il-ħadid ix-xieħ qalilhom. Fuq il-qluħ kollha xejn la tiddawru li fadal torok saħħa ma nsibilhom li jżommu ebes. Fisa l-barra ndawru blisem talla nerħula magħna s-sema rieħ mill-aħjar u qawwi fuqna rema. Ma nafx kemm għadda. Ir-riħ qatt ma ħallihom u kollha ferħanin u qalbhom kbira biss jitolbu lis-sema fiss jurihom. Din l-art imbirka, din il-maħbuba gżira u billi dana kien kulħadd jixtieq jimxu u aktar jaraw titwal it-triq. Qodwa waħda iżda li bil-kemm kien għadu Alla bierek id-dinja u x-xemx nebbaħ u dawk it-talb tal-għodwa jagħmlu ħadu li sal-aħħar salib il-jum kien sebbaħ bejn sema u ilma daw li x-xemx il-ġdida lemħu bħal sħabaġ kejkna bida. Malta, ix-xi ħajjat l-ewwel wieħed. Bil-kemm sata bil-ferħ din il-kelma jħollha. Kif meta l-qalb minnu ġieħ kbir tkun strieħet, tnejjida ħarġet minn sidrhom kollha. Dil-ferħa li kulħadd kabbret ir-ruħ u ħareġ minn għajnihom l-oħla dmuħ. Waslu u l-qlub inqasmu. L-ulied tara ibussu lill-missier li xuxtu bjadet. Missier li l-bintu jħaddan li biħrara qiegħda tbus lilu. Oħra li l-żewġa ħadet tanna u tibki. Ix-xi tliet bniet u liedu birġil tagħhom u bluliet. Min ħaddan l-ommu xieħa u beda jbusa. Min il-ħutu bulidhom u min ħalla kien tifla żgħira u lila sabarusa. Min fuq dirajħ u liedu Alla, bews tal-qraba, tal-ħbib, biki, tnejjid,
li jikser qlub il-ġebel u l-ħadid. Taħt is-Salvatur kienu u l-kol f'daqqa imxew għall-belt man-nies li dejjem ħdejhom. Biswit tal-ies ix-xieħ għall-kub teħ twaqqa u sħabu x'teħtu kollha għall-kub tehom. Il-koll iż-żewħar l-alla iżda biskiet. Imbagħad ix-xieħ samma dal-kelmiet. Meħlu simmiej. Min ġo Malta ġibna? Ħlif tas-sema li mqaddes il-għajnuna. Mela quddiem dan nies li kollha ħbibna u b'din il-ferħa kollha ġew laquna, infakkarkom fil-weda lil Madonna li reġgħet ġibet lilna il-koll kif konna. Mill-aktar fis li wedna nagħtu. Għada b'satejn qabel ix-xemx irwieħkom sibu l-koll flimkien f'dak il-misraħ ħada fejn jgħidulu l-Kaza Santu. Ġibu xi ħadit magħkom li tabbew il-koll u jiena s-70 sena nabbi wkoll. Is-sawma ħobsu ilma. Biss ikollu kulħadd fi ħżiemu kisra u blisem talla nitilqu għall-mellieħa u l-weda nħollu lil dik illi mitluba dejjem tqalla u biex aħjar inħollu l-weda tagħna lill-Patri Rosignoli nieħdu magħna. Ngħaddu issa l-aħħar parti, it-tielet kant. Hawnhekk hija l-weda, ismu l-weda, fejn ħa naraw propju kif dawn issa jagħmlu pellegrinaġġ waslu Malta, jerġgħu jintrabtu bil-ktajjen kif kienu wedu u naraw il-mixja ta' dan il-pellegrinaġġ. Jgħaddu minn fost irħula, minn Birkirkara, minn Ħallija, minn Naxxar, sakemm jaslu il-mellieħa f'dan is-santwarju. Hawnhekk għandna l-kelma traku li llum m'għaddix nużawha u li tfisser malajr. Il-lejl kien għadu ftiegħu. In-nies tal-weda kienet u kollox qamet biex tistenna l-ħin li toħroġ u ferħana qiegħda bil-għodwa li l-ġmil tagħha kien tal-ġenna. Irħew l-ambagħad għalfejn kienu l-koll baqgħu u ġo nofsija l-koll flimkien iltaqgħu. Ħadid kellhom bil-wisq. Is-sultan bat lilhom minn fuq ix-xwini kemm iridu. Traku kulħadd ma' ġismu jrabbat qatt, friġlu dak ieħor fon u ieħor midu. Rosignoli ġo nofshom kollu mħabba ma jrid li ħadd biktajjen wisq jitabba. Lemaħ li x-xieħ imdawwar tajjen kollu illi fuq ġebla qiegħed kien bil-qiegħda marfuqu biex minn dak l-irbiet iħollu u kont tara bejniethom l-isbaħ ġlieda. Jitolbu r-raħeb u għajnejh jiftaħlu ma sewa xejn. Fl-aħħar ix-xieħ rebaħlu. Sejrin jitilqu bitej jruħ madwarhom sabiex ġewwa l-mellieħa jmorru magħhom. Nieshom, ħbieb, barranin ħallew il-djarhom u bħalli kieku l-weda għamlu tagħhom. Malli kulħadd kien hemm maruħu jsib, Rosignoli minn sidru ġib salib. Ħuti għalilhom. Fuq qegħdin l-għowda ġarrab l-ġieħ minn seta xejn ma jġarrab. Ritalla ħajjet ibnu tkun meħuda għalina biex mill-għadu lilna jwarrab. Tafu għat-triq u Kristu xtras nsalab u kif qabel ma miet ħafer u talab. Lil-dnubietna ta' kollox nagħtu l-ħtija, naħfru l-edewwa, inħennu kif iridna. Kulħadd immela l-mixja u d-batija u d-dimajneħ iġib ta' Kristu sidna. Ommu l-ħanina f'talbna biss tismana u nibdew bl-isem talla di triq tagħna. Beda l-mixja u r-rużarju u tisma' l-ħsejjes tal-ħoloq imsenslin wara riġlihom. Biex f'xulxin ma joqgħux, kulħadd iqejjes il-medda tiegħu. U nies ma jridu ħdejhom biex jgħinuhom. Kulħadd jiġbed xkielu u x-xieħ ma ġenb ir-raħeb sejjer ġmielu. Ħarġet in-naxxarin biex lilhom tara. Irġiel ħallew ir-raba u n-nisa nwielhom u kif ġara Ħallija u Birkirkara bil-ferħ tal-qalb il-laqa għamlu wielhom. Kappillan xieħ li Rosignoli l-bies u raxxax lil manbierek fuq in-nies. 3 kredijiet u slimalik sultana qalu biswit il-Knisja bla ma sserħu. Għalxejn il-qassisin kollha ferħana il-bwieb tal-Knisja kienu lilhom berħu. Kienet tfadal il-qawwi ma daħlux sabiex għal-mixi żmien ma jitilfux. Kulħadd jaqbad għal-mixja traku jerġa' u r-raħeb ma nafx talba reġa' bdielhom. Laħqu kienu sa fejn San Pawl tat-Tarġa u li jistriħu ftit u reġa' swielhom. Xi tifħir u xi talb li San Pawl għamlu, iżda li jdumu wisq ebda ma ħamlu.
Min hemm ftit iltaħaq Alla u ommu u twaqfu l-kol biswita dik in-niċċa. Kulħadd reġa' qudiema fetaħ fommu u t-talba ġewwa qalbu ma rifittxa. Wara li kliem mill-leżes kien ingħad tal-weda qabdu jimxu qalbu għarrat. Ġew taħt selmun u telaw is-qalila l-imsejknin u kemm teħtieġ għajnuna. Ja l-aħwa għal ir-raħeb saħħa u ħila biż-żieda jkollkom. L-aħwa issa jgħinuna Alla, Kristu l-imqazzom u Marija u l-qaddisin li nsemmu fl-Atanija. Kien qassis minn naxxar ġara qabilhom sabiex il-Knisja jiftaħ għal dil-weda. Mill-isbaħ il-Madonna kien żejnilhom miġbuda minn San Luqa u hemm imqiegħda. Ħejja l-ktieb tal-Quddiesa u l-bies imqaddes sabiex kif jaslu Rożinjoli qaddes. Ma fadal, l-qampina tal-mellieħa daqqet bla qies u qalbhom dit titenna taslim għalik it-talba u s-sabiħa bl-ogħla leħen ir-raħeb reġa' tenna. Waslu ġol Knisja daħlu u hemm trid tara x'inhi lejn il-Madonna għall-Plinsara. Kulħadd b'nar il-qdusija f'sidru mqabbad. Lejn minn ġewwa smewwiet kien lilhom sama. Jibki, jolfoq, jitniet, sidru jħabbad. Nieshom min jagħti żejt, minn flus, minn xama, jibku bħalhom u jolfqu għarkob tehom. U l-Madonna bil-ħniena ħarset lehom. Sanħalli f'din liem ħajadilna fil-verità l-istorja kif inhi. Wara li smajna dik il-poeżija nistgħu wkoll nifhmu ftit kemm kienet importanti din il-ġrajja. U dejjem kelli dawk il-mistoqsijiet imma din kienet vera. Illum ħanipprova naqqat biċċa mis-sorsi differenti li għandna x'nistgħu ngħidu li hu veru minn din l-istorja u x'nistgħu ngħidu li mhux vera. Nibda biex ngħidilkom li ħafna minnha hija vera. Ħammaru lura fi żmien mhux ħażin. Qegħdin nitkellmu Malta 1760. Malta taħt gvern ta' l-Ordni ta' San Ġwan, il-Kavallieri ta' Malta. Malta fi gwerra perpetwa ma' dak kollu li hu Musulman. Malta kienet fi gwerra kontinua. Jekk ma tantx tidher din il-ċara din il-pittura, din pittura mill-palazz tal-Belt. Ma sempliċement biex tkunu tafu m'hemm xejn ta' barra minn hawn huwa xini li qed iġġorr il-bnadar torok fil-baħar. L-ordni dejjem rebbieħa fuq il-Misilmin. Dak kien lan li kienet l-ordni, x'kienet qed tagħmel l-ordni u dak kien il-messaġġ li ridet tagħti. Issa, dwar din il-ġrajja inkiteb ħafna. Dwar din il-ġrajja inkitbu affarijiet anka dakinhar li ġrat il-ġrajja. Hawnhekk hawn relazzjoni. Żewġ karti miktubin nafu grazzi għal Ignazio Saverio Mifsud li ħalla djarju f'dan iż-żmien, miktubin minn ċertu wieħed Nicola Muscat. Nicola Muscat li il-Papa stess ftit ta' snin wara li kiteb dan kien qallu il-nostro grande nemico. Huwa l-istess Nicola Muscat li kien dejjem jiġġieled mal-Inkwiżitur. L-istess Nicola Muscat tkellem dwar dan il-miraklu li l-ikbar xini li kellu s-Sultan ġi hawn Malta u moti lill-Gran Mastru. Apparti fis-seklu 18, fis-seklu 19 Gian Anton Vassallo, kif smajna, kien jaf din l-istorja. Imma kien jaf din l-istorja ma nafx għala, imma jista' jkun li kien ara dawn id-dokumenti, kien ara dawn il-kitbiet li ġew stampati ġewwa Malta. Gian Anton Vassallo żgur kien interessat ħafna fil-Kursara. Fil-faxxikli li kien jikteb il-biografiji ta' ħafna minn dawn il-Kursara. U kienu fost l-ewwel wieħed li qatt tippubblika xi ħaġa fuq Kursara Maltin. Jiena għaliex qed insemmi l-Kursara għax il-protagonisti
ta' din ejja ngħidu il-ġrajja kienu kursara. Kursara li sfortunatament għalihom kienu spiċċaw skjavi ġewwa Konstantinopli, illum Istanbul. Nafu li s-sultan kien iddeċieda li jibni xini enormi biex juri l-qawwa tiegħu. Biex juri l-qawwa tiegħu biex nispjegalkom, rid jażel l-iktar skjavi, l-iktar priġunieri tiegħu li juru s-simbolu tas-saħħa tiegħu fuq il-Mediterran kollu. Meta din nitkellmu fuq is-sultan, meta din nitkellmu fuq l-Imperu Ottoman, din nitkellmu fuq xi ħadd li kien qiegħed jirrenja fuq it-Turkija tal-lum, fuq Iżrael tal-lum, fuq is-Sirja, fuq l-Eġittu, fuq il-Libja, fuq Tunes. Vasals tiegħu kienu l-Alġerini, dak kellu il-Persja tiegħu, dak kien l-iktar bniedem b'saħħtu fid-dinja. Il-flotta tiegħu kienet ikbar mill-flotta Ingliża ta' dak iż-żmien. Din irridu nieħduha naħsbu fuqha ħafna illum meta nkunu qegħdin nitkellmu fuq din il-ġrajja. Fost in-nies li tefa' fuq dan ix-xin li bena biex juri s-saħħa tiegħu kienu skjavi. Meta inti tkun skjav, ifisser li inti la tista' taħrab, la tista' tagħmel li trid, inti oġġett ta' persuna oħra. L-istess ħaġa kienet issiraw Malta. Kull familja sinjura kien ikollha l-iskjav tagħha. Dak kien il-proprjetà tiegħek. Stajt tagħmel bih li trid. Jekk inti tipprova tqum kontra sidek, kien ħajġrilek bħal dawn. Dawn huma skjavi li pruvaw iqumu kontra l-Gran Mastru xi 20 sena qabel dan l-episodju tagħna. Daw sempliċement rabtuhom minn idhom u minn saqajhom f'nofs il-port u għal spettaklu tal-belt u l-kottonera kollha ġibduhom bid-dajjes żgħar u daw jiċċartu prattikament f'erba' biċċiet. Mela hekk inti skjav u tipprova tqum kontra sidek qed tistenna li ħejġrilek hekk. Il-Korana tant kemm kienet importanti dan il-bastiment li fuqu eżempju l-kanuni kienu kollha tal-bronz. Aħna il-xwini ta' dan it-tipa Malta kollha kienu tal-ħadid il-kanuni tagħna. Fuq il-galeri kollek kanuni tal-bronz ma kienu kollok 50. Fuq din kien hemm 74. 74 kanun tal-bronz, imma ma kinux fonduti għas-sultan, le, kienu kanuni li qabdu it-torok matul iż-żmien tagħhom. Biex nispjegalkom kien hemm kanuni minn Malta. Kien hemm kanuni mill-assedju ta' Vienna. Kien hemm kanuni mill-assedju ta' Rodi. Tgħiduli da hemm madwar 200 sena bejn assedju ieħor, imma t-teknoloġija qatt ma nbidlet u dawn il-kanuni tal-bronz qegħdin hemmhekk biex juru s-saħħa li s-sultan qed iġib kollox minn kull imkien. Anka l-uniformi tal-iskjavi kienet differenti biex juri s-saħħa tas-sultan fuq dawn l-iskjavi. U daqqabad dan ix-xini u ħarġu minn Istanbul, minn Konstantinopli biex iduru madwar il-Greċja u t-territorji Grigi tas-sultan, għax il-Greċja kienet taħt l-Imperu Ottoman, biex jiġbor it-taxxi. Jidħol dan ix-xini fil-port u inti dak ifisser li wasal is-sultan, wasal dak, ma kienx hemm is-sultan abbord, imma wasal dak li ħajġbor it-taxxi lis-sultan. Meta waslu ġewwa Kos, minn hawnhekk nibdew insibu l-informazzjoni ta' x'kienet jiġri. Huwa interessanti wkoll biex insemmu hawnhekk hu li ġewwa Istanbul l-informazzjoni fuq dan ix-xini huwa iddettaljat ħafna u jafu biha sew. Biex nispjegalkom l-isem tax-xini Tork, mhux ħanipprova ngħidilkom bit-Tork bl-Ottoman kif tgħidha, imma ejja ngħidu meta titraduċi t-titlu tagħha huwa The Green Strand 1. Dik li fuq wara hija kollha ħadra. L-aħdar kien ir-reazzjoni li jagħmel id-deb u r-ram li kellha fuq wara tal-iskultura li ħanarawha iktar tard meta
tolqot l-ilma bil-melħ. Din kienet l-iskultura fuq wara kienet tant sabiħa, tant impressjonanti li l-isem li ta' is-sultan ma baqgħux jużawh fid-dokumenti. Imma bdew isemmuha The Green Stern 1. Fuqha skjavi nafu li kien hemm madwar 74. Jista' jkun kien hemm iktar imma d-dokumenti mhumiex ċari. Minn dawn l-74 madwar 40-50 żgur mhux iktar kienu Maltin. Maltin li ġew kursara Maltin li kienu inqabdu ġewwa Kreta. Kienu nqabdu waqt attakk u dan kien attakk li spiċċa ħażin ħafna u nqabad kulħadd. U da rrid jagħmel eżempju bihom biex ikaxkarhom madwar il-Mediterran u tellaħħom hemmhekk. Magħhom ukoll kien hemm ċertu wieħed Pietro di Zelalic, jew inkella di Gelelaj. Da jidher li kien minn Kotor, mill-illum fejn illum huwa Montenegro, fejn dan kien ejja ngħidu tista' tgħidu merċinarju li kien qed jaħdem fuq bastiment Ingliż inqabad mit-torok u spiċċa skjaf. Dan kien għadu żgħir, ma kellux iktar minn 20 sena f'dan iż-żmien u meta waslu Kos beda jipprova jkellem il-Maltin jispjegalhom isma' aħna ħanibqgħu hekk, aħna ħanibqgħu skjavi. Irridu naraw kif ħanqumu għat-torok u nġibu dan il-bastiment hawnhekk. Mid-dokumenti nafu li l-Maltin dew jgħidulu iva nagħmluha, imma inti miġnun di ħanieħdu minn tant xwini ħanqumu u nġorru di lejn Malta. Kull ma kellhom kien 30 sikkina li nnexxielhom jisirqu minn hawn u minn hemm. Waqt li kienu qegħdin Kos, il-pjan kien li x'in jinżlu l-uffiċjali minn fuq il-bastiment kien jibqa' madwar 200 soldat fuq dan ix-xini. Iċ-ċurma ta' dan ix-xini kollu kien madwar 320. Kien għad baqa' 200 bej wieħed u ieħor kien għad baqa' mhux 200 kien għad baqa' madwar satej sakemm tinżel ix-xemx u dawn il-Maltin u dan Zelalic taw kelma lil xulxin li x'injajjat Zelalic viva il-Madonna iqumu kollha bil-ftit skiken li kellhom u jħebbu għal baħrin li kien għad baqa' abbord. Lajta waslet u hekk ġara. It-torok li kien hemm abbord kważi kollha ġew maqtulin. Ma kienx hemm iktar minn 40 skjaf, minn 40 tork li salva. L-oħrajn jew qatluhom, jew ħanxruhom, jew qattawhom biċċa biċċa, kien hemm min qatel bidejh mingħajr ebda għodot jew mingħajr ebda sikkina f'idejh. Qatlu li setgħu u pruvaw kemm jista' jkun jaqtaw il-ħbula u jaħarbu b'dan ix-xini. Ftakru li dan ix-xini m'għandux moqdief, jaħdem biss bir-riħ. Tant kemm kien tqil li ġeneralment daw kien ikollu żewġ galeri żgħar biex jiġbduh il-barra mill-port. B'xi mod irnexxielhom joħorġu mill-port ta' Kos, dan huwa l-port ta' Kos illum il-ġurnata, joħorġu għax kulħadd kien jagħt l-art qegħdin jieklu u jixorbu u kien hemm qisu festin żgħir għaddej. Imma mal-ewwel ingħata s-sinjal li inqalat rowwixta fuq il-ġifen fuq il-korona Ottomana, il-kuruna tan-Navy tat-torok u daw jiġru warahom. Kien hemm problema waħda li kellhom it-torok, dan kien xini ta' 74 kanun. Ix-xwieni li kellhom miegħu kienu 6 kanuni, 8 kanuni, kien hemm oħra ta' 32 kanun. L-iskjavi li kien hemm abbord kienu skjavi li ħajjithom kollha kienu jaħdmu fuq il-baħar jisparaw il-kanuni. Għandhom 74 kanun, issa iridu jpattuha lil dawk li ilhom ituhom u li ilhom
isawtuhom li ilhom taħt il-jasar tagħhom, daw mal-ewwel darba li pruvaw waslu viċin, daw jiġru warahom u waslu viċin ħafna it-torok tagħhom, sparawlhom erqu wieħed mix-xwieni u l-oħrajn daru lura. U x-xini baqa' għaddej f'nofs il-Mediterran. Da qegħdin lejn il-Greċja u dan il-punt li wasanna issa fih sa dak il-punt il-Maltin kif ukoll Zelalic li kien issa il-mexxej ta' dan ix-xini kienu għadhom ma ddeċidewx fejn jiġu. Dan nafuha mill-rakkont li ta' Zelalic stess meta ġie hawn Malta. Hawn Malta insejt ngħidilkom id-data dan iż-żmien li qegħdin nitkellmu dan huwa Ottubru 1760. U hemmhekk jekk qegħdin taraw il-kukkanja. Din hija impitra dakinhar li ddaħlet il-korona Ottomana hawn Malta. Imma il-kukkanja f'Ottubru għala. Fis-sena 1760 ir-re Borbona Ferdinando kien għadu kif tela fuq it-tron ta' Napli. Dak kien ir-re ta' Malta. Avolja kien hawn il-kavallieri dejjem niftakru li Malta kienet xorta taħt sqallija. U biex jirringrazzja jew biex juri l-imħabba tiegħu bintu lej ir-re ta' Napli u sqallija li ma tantx kienet tajba l-imħabba li kellu leh, xorta sab skuża biex jagħmel karnival fix-xitwa. U għamel karnival biex jiċċelebra dan il-mument importanti għal Napli u sqallija. U hawnhekk qegħdin naraw, dik hija Pjazza Reġina llum nafu aħna bil-kukkanja fejn qegħdin taraw fejn iċ-ċirku kollu bis-soldati madwaru għaddej karnival sħiħ. Tant kemm għandna mhux ħafna, imma għandna ftit dettalji u nirringrazzjaw ħafna lil Ignazio Saverio Mifsud li kien iżomm djarju f'dan iż-żmien li sa anka għalinna l-imkien il-karru li rebaħ l-isfilata tal-karnival dakinhar. Il-karru kien il-karru tal-paġġi tal-Gran Mastru li kienu għamlu xi allegorija Griega, m'għandix idea x'kienet eżattament, imma nafu li l-paġġi kienu rebħu l-isfilata dakinhar. Waqt dawn iċ-ċelebrazzjonijiet kollha, għaddejjin dan iċ-ċelebrazzjonijiet, fil-5 ta' Ottubru fil-għaxija taw ħafna murtali fuq il-port. L-għada filgħodu fuq ix-xefaq intlemaħ xini enormi. Xini enormi li t-torrijiet ta' Għawdex taw is-sinjal li qed jidher xini fuq ix-xefaq. Xini kbir ħafna, 74 kanun kienu ħafna, l-ikbar xini li kellhom l-ordni kienu 64. L-Ingliżi ma kellhomx iktar minn 2 b'74 kanun. Is-sinjal ġie mogħti li hemm xini kbir ġej lejn il-belt. F'dan il-ġen kollu tal-karnival fix-xitwa, il-galeri tal-ordni li huma daw ġew armati malaj ħarġu fil-bokka tal-port ħdej San Tirmu biex jaraw x'kien dan ix-xini. Fortunat li għandna dan l-album ta' sketches li biex nagħti informazzjoni fuq għax l-istorja interessanti ħafna dan huwa fil-kollezzjoni nazzjonali. U apparti mill-kollezzjoni tal-Mużew tal-Arti huwa sketchbook li ġie mixtri minn Temiz Ammit fl-1912. Għadu parti mill-kollezzjoni nazzjonali u dan l-aħħar kellna x-xorti li jinnexxielna insibu eżattament id-data li meta sar dan. Tgħiduli kif taf li dik li qed nara hemmhekk hija l-Korona Ottomana. Ħlomta? Le. Għax kull deskrizzjoni jispjegawlna li dan ma kellhomx bandiera. Huma ġejjin hawnhekk. Il-Maltin bdew jippruvaw jikkonvenċu lil Zelalic biex jiġu lejn Malta. U da bdew jiddiskutu isma' ejja mmorru lejn Malta. Malta ħajproteġina l-Gran Mastru. U Zelalic beda jgħidulhom intom tafu x'qegħdin tgħidu aħna skjavi.
l-ordni ibbażata fuq l-iskjavitu. L-ikbar mezz li ġġib flus l-ordni li taqbad it-torok, tagħmilhom skjavi u tbieħhom jew lill-Ewropa jew għal Malta. Aħna għadna minna, kif minna, immaġinaw li aħna kieku qegħdin hemmhekk kienet jgħidilhom u aħna nqumu kontra il-Gran Mastru. Tafu x'ġara fis-snin 40? Qattawhom f'erba' biċċiet f'nofs il-port. Dawn mhux ħajiddefenduna, da mhux ħajżomna hemmhekk, aħna din niksru l-liġi internazzjonali, aħna skjavi, ma nistgħux nagħmluha. Jidher li l-Maltin fl-aħħar innexxilhom jikkonvinċuh. Ġew bix-xini lejn Malta, kif għedna, u ta' malaj ħietu bandiera bajda b'salib iswed fuqha. Kif qegħdin taraw hemmhekk. Ix-xini tella l-qluħ waqaf u d-dokumenti jgħidulek siamo stati a Parlamento. Ġifieri, waslu x-xwini tal-ordni u qegħdin jiddiskutu, mhux qegħdin jiddiskutu, qegħdin issaqsu, isma' intom x'intom, intom min intom. Daw kull ma kellhom din il-bandiera sewda u hawnhekk ħanorikom pittura l-istess tal-perjodu Marsa Mxett bil-gżira bil-Fort Emanuel u hemm il-korona Ottomana. Jekk qegħdin taraw dawn huma bnadar torok qegħdin imdendlin biex juru disprezz lejn it-torok u s-salib iswed hemmhekk fuq bandiera bajda li kienu għadhom kif ħietu dak il-ħin. Din hija l-korona dieħla ġewwa Malta fl-1760. Imma x'ġara eżatt? Daw kienu kif kien qallhom Sowdzel Għaliċ qegħdin iħarbtu l-liġi internazzjonali. U l-ordni intaqa' il-Kunsill dak il-ħin waslu l-informazzjoni ħallowha barra hemmhekk bejn Tinje u bejn il-Belt ma daħlitx il-Lazzaret u intaqa' il-Kunsill tal-Ordni u bdew jiddiskutu dawn l-affarijiet li kien għadu kif semma Għaliċ mhux għax kien intelligenti jew xi ħaġa imma din kienet is-sitwazzjoni. Imma lil Gran Mastru Pinto waslallu l-messaġġ li hemm skjavi Maltin, kursara Maltin, u jekk inti kont tkun kursar Malti u tiġi maqbud u tiġi lura kellek dritt li tieħu ċertu pensjoni bħala grazzi tal-li inti ġejt lura. Għax dak kien ikun hemm ħafna minn dawn li jinqabdu skjavi u jiddeċidu li ma jiġux lura. Din irridu nifhmuha ħafna li kienu ikun hemm Maltin li jinqabdu u jiddeċidu li ma jiġux lura u jibqgħu hemmhekk, jew anzi isiru Musulmani biex jiġġieldu kontra il-Maltin stess. U kienu ikun hemm bil-kontra wkoll. U dawn iddeċidew bejniethom Għaliċ u l-Maltin li isma' nagħtu x-xini lill-ordni. Nagħtu kollox lill-ordni l-aqwa li jipproteġuna. U Pinto kull ma għamel huwa li saqsa kemm jiswa kollox. U b'kollox dak il-ħin qalulu jiswa xi 300,000 skut. Biex nispjegalkom, 20 sena wara il-Forti Tinje ġiet tiswa madwar 4,000 skut. Biex tifhmu ftit eżattament kemm kienet tiswa din il-korona. Pinto oġbitu l-idea, malaj tawhom il-bnadar tal-ordni, daħluha ġewwa l-Lazzaret, tellaw il-bnadar tal-ordni u wara jumej iddeċidew li jdaħluha fil-port il-kbir. Daħluha fil-port il-kbir u tant kemm kienet kbira li fid-deskrizzjoni li għandna hi li il-maċina tal-isla kienet tidher żgħira ħdejha. Tant kemm kienet kbira li kien hemm l-istalel abbord. Kien hemm il-mirja u t-tapizzeriji abbord. U nafu wkoll
Dan nerġa' ngħidilkom li huwa mill-istess sketchbook li għandna il-Mużew tal-Arti. Nafu wkoll li l-Gran Mastru mar bil-gondla tiegħu ħdejn il-Korona Ottomana biex jammira ir-rigal il-ġdid li kien għadu kif ingħatalu. Zelalic u l-Baħrin wara 35 ġurnata, mhux 40, ġeneralment kienu jagħmlu 40 ġurnata, imma il-Gran Mastru Pinto bħala ringrazzjament tom 5 tim inqas fil-kwarantina. Niżlu marru għand il-Gran Mastru u tawh il-pistola, ix-xabla u l-baton tal-kaptan tax-xini bħala rigal. U qalulu li jixtiequ jagħmlu weda ta' ringrazzjament lil Madonna. U hemm din id-deskrizzjoni kollha. Dan huwa ma nafux eżatt. Jiena hawnhekk fejn nibża ħanneħħi l-kappell ta' storiku u ngħid jista' jkun li dan huwa immaġni ta' wieħed mill-kanuni tal-bronz li kien hemm fuq il-Korona Ottomana. Imma qed ngħidha veru bil-mod il-mod, ġifieri biex ma niġrux. Il-Gran Mastru Pinto li jidher hawnhekk kien karattru interessanti ħafna. Hawnhekk qed iżomm kuruna f'idejh. Kuruna li qatt ma eżistiet. Il-Gran Mastru Pinto rrid ikun il-prinċep ta' Malta, rrid juri s-saħħa tiegħu. Infatti dan ix-xini iddeċida li s'intendi jbiddillu ismu u jsemmih San Salvatore. U hekk għamel ċerimonja sieħa fejn stieden lil dawn il-Baħrin u lil Zelalic li issa kien il-mexxej tagħhom għal din iċ-ċelebrazzjoni. Iċ-ċelebrazzjoni kienet tajba ħafna. U għandna deskrizzjonijiet ta' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. ċelebrazzjonijiet li nafu li baqgħu għaddejjin sal-4 ta' filgħodu. ċelebrazzjonijiet li bdew mis-6 ta' filgħaxija. Wara dawn iċ-ċelebrazzjonijiet kollha imma il-Baħrin ma' Zelalic li jiena f'moħħi nimmaġinah li Gian Anton Vassallo qed jgħid li kien ix-xieħ. S'intendi, Zelalic kien għadu żgħir ħafna f'dan iż-żmien. Daw s'intendi kif nafu l-koll ġew hawnhekk fejn qegħdin illum. Ġew hawnhekk biex iżommu l-weda. Wara dawn iċ-ċelebrazzjonijiet kollha, kif jgħidu bl-Ingliż, it was time to face the music. Inkluż Zelalic, inkluż il-Maltin, inkluż il-Gran Mastru Pinto li kienet iħossu il-prinċep. Is-Sultan kien ried jeqret lil Malta fuq din is-sitwazzjoni. L-Ewropa kollha kienet taf b'din il-biċċa tax-xogħol. Dak il-fuljett li orejtkom fil-bidu, dak kien mibgħut lir-rejiet kollha u l-prinċpijiet kollha tal-Ewropa biex Pinto juri s-saħħa tiegħu. Jista' jkun li dak affettwana għas-sitwazzjoni ħażin. Għax dan f'daqqa waħda is-Sultan inkorla u nafu b'din is-sitwazzjoni li beda iwiegħed li jeqret lil Malta. U beda jarma il-flotta tiegħu ġewwa Istanbul. L-ordni s'intendi kienet taf dan, għax kellha l-ispija tagħha hemmhekk. U bdejna nippreparaw għall-assedju. Bdejna nippreparaw għall-assedju li kien ħajġi 1761. Tant kemm kienu s-sitwazzjoni kienet edha gravi li fil-poeżiji, mhux poeżiji, fil-konverzazzjonijiet li kien kiteb Agius de Soldanis, f'waħda minnhom Agius de Soldanis stess jitkellem u jiftaħar li anka kemmuna mimlija bil-kanuni lesta għall-attakk tat-torok.
Ir-re Spanjol bat ir-reġimenti tas-soldati tiegħu hawnhekk. Il-Papa bat ix-xwieni tiegħu hawnhekk. Is-sitwazzjoni bdiet issir ħafna qed tiskala ħafna. Tant kemm kienet gravi s-sitwazzjoni li l-ordni bdiet tieħu tissellef il-flus minn madwar l-Ewropa. Bdiet iddur kull imkien, sa anka Lukka marret biex tissellef il-flus. Lukka ma kienx hemm biżżejjed flus u tawhomlhom bħala porvli. Xtraw armi ġodda minn Franza. Għandna l-kontijiet u hemm id-deskrizzjoni ta' x'tip ta' armi u ħafna minn dawk l-armi għadhom fl-armerija tagħna tal-Belt Valletta. Kien hemm sitwazzjonijiet fejn ukoll tibda titħaq ftit x'kienet jiġri dak iż-żmien. Il-Gran Mastru tal-Ordni li kull raġel Malti minn 16-il sena l fuq irid imur fil-pjazza tar-raħal tiegħu biex jibda jieħu training kif juża azzarin, kif jiġġieled. Meta marru l-kavallieri jaraw din is-sitwazzjoni, nofs l-irġiel tar-raħal biss marru. Għax l-oħrajn kienu kleriċi li jisimgħu biss jew joqogħdu taħt l-ordni tal-isqof. Dak il-ħin stess, dakinhar stess, dik il-ġimgħa stess, Pinto kiteb lill-Papa biex jgħidu b'din is-sitwazzjoni. Il-Papa Malaj kiteb lill-Isqof ta' Malta biex din is-sitwazzjoni tiġi irranġata u hekk ġara u l-kleriċi kollha iddeċidew li jagħmlu reġiment tal-kleriċi li jiddefendi lill-Gran Mastru. Huwa interessanti ħafna li nafu bid-dettall żgħir li l-ewwel sessjoni training ta' dawn il-kleriċi kollha ta' madwar Malta li kien hemm ammont kbir mhux ħażin laqqas setgħu joqogħdu marru quddiem il-kurja hemmhekk jiddriljaw drilling bil-muskets f'isem l-isqof biex jiddefendu lill-Gran Mastru. Is-sitwazzjoni kienet daqshekk gravi. Tant kemm kienet gravi li r-re ta' Franza iddeċida li jipprova jsolvi s-sitwazzjoni. Għala, għax kien hemm problema waħda. Jekk it-torok jattakkaw il-Malta, apparti il-pandemonju li jinqala fil-Mediterran, u inti il-Mediterran l-iktar ħaġa importanti kienet li kienet tgħixx lill-Mediterran kollu kienet il-merkanzija ġejja mill-Levant għal Franza, għall-Italja u għall-Spanja, jekk ikun hawn gwerra f'Malta, fin-nofs is-sitwazzjoni tkun gravi ħafna. Ir-re ta' Franza beda jipprova jara x'ħajamel biex isolvi din is-sitwazzjoni. X'għamel? Kellem lill-Gran Mastru qallu isma' qallu naraw x'nistgħu nagħmlu, nixtri x-xini minn għandek biex nerġa' ntih lill-Sultan. Ir-risposta tal-Gran Mastru kienet le. Jekk irid jiġi għaliha. Bil-mod il-mod imma Pinto beda jara naqas sitwazzjoni. Bdew jaraw kemm qegħdin jonfqu flus, hawnhekk qegħdin fis-sajf tal-1761. U f'dak is-sajf tant kemm ma rridx jiċċaqlaq il-Gran Mastru Pinto li anke r-re ta' Franza bat enġiniera militari hawnhekk biex ikomplu jaraw is-sitwazzjoni u jgħinu lill-ordni għax ġej assedju. Fl-istess ħin imma ir-re bat ittra lill-Papa biex jipprova jikkonvinċi lill-Gran Mastru li ibbieħ il-korona lura lis-Sultan. U Pinto fl-aħħar aċċetta fuq kundizzjoni waħda li jtija lir-re mhux lis-Sultan. U jekk irid imbagħad ir-re itija lura. U hekk ġara. Il-Franċiżi xtrawha mant l-ordni u ħaduha Konstantinopli, Istanbul. Dettall interessanti, l-artist Favre li l-koll smajna ħafna fuqu mar
Istanbul, kif tafu Favre minn Malta mar Istanbul u mbagħad reġa' ġie. Mar Istanbul fuq il-Korona Ottomana. Meta marret lura Istanbul. Dettall interessanti, ħafna mill-Baħrin kienu Maltin li salpaw lura lejn Istanbul, kellhom dispensjoni mill-isqof u mingħand il-Gran Mastru li ma jistawx fuq ebda kundizzjoni jinżlu l-art għax bdew jibżgħu li ħajsiru Musulmani. Meta waslu hemmhekk imma xorta niżlu l-art għax is-Sultan kienet jiċċelebra it-twelid tal-wild tiegħu, għamillhom festin u għandna id-deskrizzjoni wkoll ta' dawn il-Baħrin Maltin li kienu qegħdin waqt dan il-festin li ta' is-Sultan li ftit xhur qabel kien ħajattakka lil pajjiżhom. X'sar minnu Zelalic? X'sar minnu il-protagonist tal-poeżija ta' Gian Anton? Zelalic huwa dak. Qegħdin taraw hemmhekk bil-medalja fuq sidru li kien taħ il-Gran Mastru li tant kien gburi biha. Dak huwa Zelalic, dik il-pittura qiegħda ġewwa Kotor, ġewwa fil-Mużew Marittimu ta' Kotor. Dan Zelalic sena wara biss li kien ġie hawn Malta, tant kemm kien sar ħabib tal-Gran Mastru li il-Gran Mastru xtralu xini biex jibda joħroġ jattakka lill-Musulmani u lill-Ottomani. Zelalic baqa' joħroġ f'isem il-fidi Kattolika jisraq lill-Ottomani u jkaxkar l-iskjavi lejn Malta biex jagħmel il-profitti. Biex jagħmel il-profitti s'intendi għal Gran Mastru. Imma interessanti ħafna li ma tantx jidher hawnhekk f'dan il-dokument li hu kien li nista' ħafna iktar ċar. Meta kienet jarma x-xwieni huwa ddokumentat li kien jiġbor il-flus għas-santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa. Sfortunatament imma Zelalic ukoll ġie arrestat mill-Inkwiżizzjoni għal ħajja li kienet jgħix u għal kemm il-darba kien iżarrat fuq il-bastiment għax ma kienx jaqbad xi bastiment Tork. Dan Zelalic kien importanti ħafna, tant kemm kien importanti li għandna ittri mir-Russja biex jiġi rekrutat biex immexxi il-flotta Russa f'isem Katarina l-Kbira. Floku kien mar xi ħadd ieħor għax Zelalic ma kienx aċċetta għax kien qal li qed jixjieħ u kien kuntent hawn Malta. Din hija pittura li kkommissjona il-Gran Mastru Pinto biex jiċċelebra waħda mill-ħafna rebħiet ta' dan l-istess Zelalic. Dak huwa x-xini ta' Zelalic ħdej Sardenja qed jirbaħ xini Tunezin. Dan Zelalic baqa' ħaj. Miet fl-1811. Baqa' ħaj u baqa' parti mill-istorja tagħna. Sa ftit xhur ilu jiena ma kont naf xejn aktar fuqu, naf li sal-1792-95 ta' 82 sena kien għadu joħroġ fuq il-korso bħala kaptan. U xejn iktar, ma kont naf xejn iktar ħlief li miet fl-1911 għax sibna sintendi id-dokument tal-mewt tiegħu ġewwa l-Birgu. Għax hu kien joqgħod għameż mill-Isla u l-aħħar snin ta' ħajtu għad tagħhom il-Birgu. Iżda bejn 1798 u l-1800, ġifieri qegħdin nitkellmu waqt l-imblokk tal-Franċiżi, dan Zelalic kellu rwol ieħor x'jagħmel fl-istorja tagħna. Dan Zelalic kien fost it-tlet kaptana ġewwa San Pawl il-Baħar li beda jarma bastimenti privati Maltin, bandiera ħamra u bajda biex jattakka
bastimenti Franċiżi. Nafu dan kollu għax ġi imħallas mill-Ingliżi fl-1806 tal-kuraġġ li wera waqt dawn il-battalji f'dawk is-sentej. Mela, tridu timmaġinaw li dan kellu viċin 88 sena u għadu qed imexxi il-bastimenti kontra l-għadu li hu ddeċida li dak iż-żmien kien il-Franċiżi. Kollegi tiegħu li kienu qegħdin miegħu fuq il-bastiment għandna l-ismijiet tagħhom. Ħafna minnhom ma komplowx jaħdmu fuq dan ix-xogħol. Zelalic u xi ftit ieħor, kien hemm ieħor Giacomo del Canto li kien Malti imma missieru kien minn Ruma, li l-istess baqa' jaħdem fuq dan ix-xogħol, imma kienu huma t-tnejn li baqgħu jaħdmu f'dan il-mestier. Fl-1911 ix-xieħ ta' Gian Anton Vassallo li kien għamel il-weda li nafu biha fil-Ġifen Tork ħalla din id-dinja u l-istorja tiegħu waqfet hemmhekk. Ftit snin wara kienet ħatkun l-istorja u l-ġrajja tiegħu li tispira dik il-poeżija il-Ġifen Tork. Dak kollu li kelli xnejdilkom